Ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fih dan il-Kunsill tal-Mellieħa tellaw attività fl-okkażjoni tal-25 anniversarju mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali. F'diskors li għamel din l-attività, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fisser kif il-politika ma tfissirx partiġjaniżmu. Il-politika vera tfisser li tmiss mar-realtajiet ta' kuljum tan-nies. 99% tan-nies li niltaqa' magħhom ma jridu xejn. Xejn ma jridu. La jridu bozza, la jridu għajnuna, la jridu xejn. Iridu jitkellmu, iridu jafu illi huma importanti. They mean something. Illi meta titkellem, qed titkellem għax għandek il-problema tagħhom jekk għandhom jew jekk le l-idea tagħhom jew xi jridu. Dik il-politika illi inti tirrappreżenta il-leħen tan-nies. U għala id-diskors tiegħu billi wera fiduċja sħiħa lejn il-kandidati kollha tal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa f'isem il-Partit Nazzjonalista. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Kumitat tal-Partit Nazzjonalista tal-Lokal kif ukoll il-kandidati kollha li tul dawn il-25 sena ikkontestaw f'isem il-Partit Nazzjonalista fil-lokalità tal-Mellieħa. Matul l-attività kien hemm ukoll diversi kelliema fosthom il-Viċi President tal-Kumitat tal-Partit Nazzjonalista tal-Mellieħa, Ivan Castillo, Charles Bonello, Joe Borg, l-ewwel sindku tal-Mellieħa, kif ukoll il-Whip u l-kelliem ewlieni għall-Kunsilli Lokali fih dan il-Partit Nazzjonalista, Robert Kutajjer.